Ġie iffirmat ftehim kollettiv bejn l-Università u l-Unjin tal-Akkademiċi tal-Università li se jwassal għal titjib fis-salarji u fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-akkademiċi. Dan hu mifrux fuq diversi oqsma oħra marbuta ma' kundizzjonijiet u prattiċi tal-akkademiċi. Ir-rettur tal-Università l-Professur Alfred Vella qal li dan huwa ftehim sinifikanti għaliex jagħmel ġieħ lill-Università, lill-akkademiċi u li fuq kollox iżomm f'moħħu lill-istudenti. Il-President tal-Umaza Dr. Jean Paul Baldacchino qal li jinsab gburi li flimkien mal-Università saret ħidma biex iż-żewġ partijiet waslu għal ftehim li jirrifletti r-realtajiet tal-pajjiż u s-sitwazzjonijiet tal-akkademiċi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana saħqet li permezz ta' dan il-ftehim ġew indirizzati diversi kwistjonijiet u sfidi li hemm fl-Università. B'hekk, l-akkademiċi mhux biss ħajkollhom kundizzjonijiet tajbin, imma ħajkunu wkoll ta' importanza fuq l-impatt tal-ħajja tal-istudent fl-Università. Matul il-perjodu ta' diskussjoni ġew esplorati diversi issues, diversi sfidi li hawn ġew l-Università u li allura bis-saħħa ta' dan il-ftehim ġew indirizzati. Għall-iffirmar kien hemm preżenti wkoll Carmelo Vella, il-Pro Kanċellier tal-Università, u wkoll il-Viċi President tal-Umaza Dr. Ivan Sammut.